is sistema ġudizzjarja f'pajjiżna teħtieġ riforma biex issir aktar effiċjenti u effettiva. U jekk il-gvern ma jaqbadx f'daqqa dawn iż-żewġ aspetti u jagħmel riforma holistika se jkompli aggrava s-sitwazzjoni attwali ta' sistema ġudizzjarja li mhix taħdem kif meħtieġ fid-demokrazija tagħna. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-President tal-Aqda Repubblika Roberta Aquilina meta indirizza konferenza tal u quddiem il-Ministeru tal-Ġustizzja. Dan kif ir-riforma qed jipproponi l-Gvern għal dan is-settur mixejn rib dak li verament hemm Robert Kolina għal li fuss il-proposti tal-gvern jissemma l-bżon li kunem giljottina ta' sena fuq il-kompilazzjoniet. Fil-waqt li jifuq rinviji bejn il-qorti u l-avokat ġenerali. Fil-waqt illi nilqaw dil-konsultazzjoni publika il-proposti tal-gvern mumiex blebda mot effettivi u musej l-lebda titji fil-qasam tal-ġustizja. fil tal kumpilazzjonijiet il-proposta tal-gvern ija illi jam massimu ta' zmin ta' sena. Aħna din nidu Illi-soluzzjoni effettiva tkun il-li l-kumpilazzjoniet jitneħħew totalment. Għalix, effettivament, per tal l-kumpilazzjoniet li jtisir uħa il-li l ġurijiet jisiru darbtejn. Jisir l-ewel rehearsal imbat jisir l-ġuri eventuali. ed njidu u koll il-li r-rinviji din emmek eddin jintużaw sempliciment biex tisawa jisawa il-problemi tkaxki t minnaħa tal-avukat ġenerali. U dimdan kollu, Republika jtiproponi soluzzjonijiet sabiex verament ikun hemm riforma fih dan is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. U dak prinċipali huma illi l-Gvern qabel xejn jagħmel il-mod li jkun hemm maġistrati u mħalfin illi kunu totalment dedikati għal ġurijiet. Ġifieri jkun hemm imħalfin illi jisimgħu biss ġurijiet. Aparti minn hekk ikun hemm maġistrati illi jieħdu ħsieb il-proċess li wassal għal ġurijiet u li jkunu iffokati fuq bis. biss. A minn ek illi bil-fors riforma fil-qasam tal ġustizja għandat fisser illi ikunem investiment gbir e, u sostanzjali fil-qasam tal ġustizja tal li li ikunem iktar awli, ikunem e, iktar maġistrati umħal fil li jkunu specializzati fil osma taħħom u għandu ikunem staff ħafna u ħafnik kbar biex verament il-ġustizja is-seħ u s fuqta. Robert Sakwellina tkellem dwar is-sitwazzjoni ta' rati f'pajjiżna e kif bħalissa hemm aktar minn mit ġuri pendenti fejn din l-istennija tiġi mill fat li hemm żewġ awli biss fejn jista' jinstema' ġuri. Dan apparti li memx imħalfin biżejjed dedikati għall-ġurijiet.